Editorjal taħt it-titlu Giddib bil-provi li tkellem dwar l-aġir politiku tal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi kien iddikjarat bħala mhux libellus mill-Qorti tal-Maġistrati. L-editorjal kien ippubblikat f'Novembru tal-2010 u ftit tal-jiem wara l-eks Prim Ministru kien diġà beda proċeduri ta' libell għaliex ħassu mal-afamat. Iżda fis-sentenza tagħha l-qorti kellha ħsibijiet oħra. Fl-editorjal tiegħu l-editur tal-Orizzont tkellem dwar is-sehem fi programm tat-televiżjoni tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien u l-Prim Ministru tal-lum dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni. Saret referenza għal kelma giddib fil-konfront ta' Gonzi u sar l-argument li kienet ġustifikata. Tul is-smigħ fil-qorti kienu ppreżentati dokumenti fejn kien ipprovat kif Gonzi ma żammx kelmtu. Fosthom ittra lill-eks ħaddiema tat-Tarzna u lill-impjegati tal-Air Malta. Dan qabel l-elezzjoni tal-2008 meta Gonzi propona lil poplu l-manifest flimkien kollox possibbli, miktub mill-kap tal-Partit Nazzjonalista tal-lum Simon Busuttil. Fis-sentenza tagħha l-qorti qalet li għalkemm ir-rikorrent wiegħed lil ħaddiema tat-Tarzna li mhux se jitilfu l-impjieg tagħhom u kienu se jimxu l quddiem tali wegħda ma nżammitx. Dan għax it-Tarzna nbiet u bir-ristrutturar tal-Air Malta kien hemm ħaddiema li tilfu xogħolhom. Il-qorti qalet ukoll li għalkemm il-kelma giddib tista' tinstema' ħarxa, il-fatt li dak li qal l-editur irriżulta veru u aktar fid-dawl li Gonzi huwa persuna politika soġġetta għal livell ta' kritika għolja, il-kumment kellu jkun meqjus aċċettabbli f'demokrazija.